Wara aktar minn sena ta' investigazzjoni mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika, l-eks segretarju parlamentari u deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ma nstab li wettaq l-ebda irregolarità la amministrattiva, legali jew etika fil-każ tal-iskema biex issir is-sit ta' Darek. Anzi, kien propju f'dan iż-żmien li Jason Azzopardi kien segretarju parlamentari li l-problema ta' mijiet ta' persuni li kienu ilhom 20 ta' snin fuq konvenju bdiet tiġi indirizzata. Fil-fatt l-informazzjoni li għaddiet għand l-NAO ma kkunsidratx il-kuntest storiku, legali u amministrattiv marbut ma' dan il-każ. Dawn il-fatturi kellhom sem kruċjali biex kien determinat l-andament tal-investigazzjoni li ma sabitx evidenza li tikkorrobora l-allegazzjonijiet u l-implikazzjonijiet li saru fl-ittra anonima fil-konfront ta' Jason Azzopardi. In-negozjati għax-xiri tal-proprjetà mill-eks segretarju parlamentari bdew wara d-dikjarazzjoni tal-Gvern fil-Budget 2010 li kien se jindirizza każijiet pendenti tal-iskema sir is-sit ta' Darek. Din l-investigazzjoni żvelat ukoll il-proċessi biex jikkonkludu l-akkwist ta' artijiet għal finijiet tal-iskema segwew ir-rekwiżiti legali u amministrattivi. Il-pagamenti dovuti lis-sidien tal-artijiet esproprijati kienu wkoll skont il-kriterji.